Fid-dawl ta' dibattitu li għaddej f'pajjiżna rigward id-divorzju, l-introduzzjoni tad-divorzju dwar l-effetti tad-divorzju. L-ispjiet tagħna eżistija ħarġu nota pastorali fuq iż-żwieġ u l-familja, in-nisrani quddiem Ġesu. Hija nota pastorali li hija qasira, hija konċiża ħafna, imma naħseb li kull kelma li hemm kif jgħidu l-Ingliżi hija pregnant with meaning, illi kull kelma hemm ħsieb warajha li naħseb li rridu nħaffruha ftit aktar fil-fond. L-ewwel ħaġa naħseb hekk li dil-nota pastorali li l-ispjiet tagħna għandna nirriflettu fuqha. Nirriflettu fuq eżistijaj fil-kuntest dak li għaddejjin minnu. Xi kultant isma' vuċiet u wilħna li diġà jibdew jitkellmu dwar il-vot, dwar kif se nivvotaw fuq ħaġa bħal din. Personalment naħseb li huwa perikolus li nibdew diġà nitkellmu dwar vot ikun kif ikun il-vot tagħna, ikun għal xiex nivvotaw, jekk referendum, ikun min ikun. Ma nistgħux naqbżu li naħsbu kif se nivvotaw qabel ma nagħmlu r-riflessjoni tagħna serja. Għax jista' jkun li bil-ġenn kif se nivvotaw jew ma nafxiex jekk niddiskutu l-vot u mhux vot, naqbżu l-perjodu ta' riflessjoni fuq dan is-suġġett tant importanti kemm għall-ħajja tal-Knisja, kemm għall-ħajja tas-soċjetà, kemm għall-futur ta' pajjiżna, il-futur ta' wliedna. Maħniex niċċajtaw, maħniex nitkellmu fuq xi ħaġa, maħniex qegħdin ngħidu niftħu bieb u għada faċilment terġa' tagħlqu. Mhux qegħdin ngħidu niftħu tieqa, imbagħad tara li ftaħta b'mod ħażin talaqha u tiftaħha b'mod ieħor jew tara x'tagħmel. Maħniex nitkellmu minn hekk. Qegħdin nitkellmu minn realtà li hija l-bażi tas-soċjetà, li hija l-bażi anke tal-Knisja għalina l-insara. U allura importanti li ma neħtlux fil-ġenn ta' votazzjoni kif u mhux kif, imma l-ewwel ir-riflessjoni. Naħseb jien nagħmlu żball kbir jekk ninqabdu f'argumentazzjoni ta' votazzjoni mingħajr ma neħtlu fil-fażi ta' riflessjoni fuq dan is-suġġett. U naħseb jien personalment huwa fid-dawl ta' dan il-kuntest li n-nota pastorali tal-ispjiet tagħna għandha dan il-valur kbir. Hija għajnuna għalina l-insara biex tgħinna nirriflettu fuq din ir-realtà fuq dan is-suġġett u fl-istess hija proposta għal min mhux nisrani sabiex ukoll jagħmel riflessjoni mill-punt di vista li aħna l-insara nixtiequ noffru l-soċjetà li kif nafu mhux kulħadd huwa nisrani fis-soċjetà. L-ewwel ħaġa eżistija li din in-nota tal-ispjiet eżistija tindirizza lilna l-insara l-ewwel qabel kollox, u mbagħad iva tindirizza wkoll il mhux nisrani. U fil-kuntest tal-fidi tagħna nisranija, l-ispjiet tagħna jitkellmu sa mill-ewwel vers dwar il-pjan ta' Alla. Il-pjan ta' Alla l-bniedem. U di fi anfisha diġà hija kelma kbira. Meta qed nitkellmu mill-pjan ta' Alla, qegħdin niġu mistiedna eżistijaj li r-realtà ta' żwieġ u l-familja ma nħarsux lejha bħala xi ħaġa li ħlaqniha aħna. Bħala xi ħaġa li għamilha l-bniedem. Iż-żwieġ mhux il-bniedem għamlu. Iż-żwieġ huwa Alla li għamlu bejn raġel wieħed u bejn mara waħda. Kull relazzjoni oħra li mhijiex hekk ma nistgħux insejħulha żwieġ. Allura eżistijaj, forsi l-iżball tagħna jkun u l-ewwel qed ngħid tagħna l-insara ta' min jemmen mhux ta' min ma jemminx. L-iżball tagħna jkun jekk aħna inħarsu lejn din ir-realtà daqshekk importanti ta' żwieġ u l-familja mhux mid-dawl tal-pjan ta' Alla. Jiġifieri noqogħdu attenti li ma ninqabdux f'argumenti u f'raġunamenti u ngħidu Alla ma jidħolx fiha, imma jien nemmen f'Alla jien nemmen f'Ġesu ma din ma jidħolx fiha, din hija ħaġa ċivili li qegħdin nitkellmu. Din mhix kwistjoni reliġjuża, da qed nitkellmu fuq dritt ċivili. Ġifieri ssib min jgħid lilna l-insara qed nitkellmu fuq dritt ċivili mhux fuq ħaġa reliġjuża. Qisu m'għandha xejn x'taqsam din il-ħaġa. Eżistijaj, noqogħdu attenti ħafna minn dawn it-tip ta' argumenti għaliex iż-żwieġ huwa ħaġa essenzjali fil-ħajja tal-umanità, il-familja, u rridu nħarsu lejha x'inhu l-pjan ta' Alla għaż-żwieġ u l-familja. In-nisrani minn hemm irid jitlaq.
ma jistax jitlaq sempliċement mis-sitwazzjonijiet li jkun fihom, imma x'inhi r-rida talla għall-bniedem. U din ir-rida talla għall-bniedem eżisti l-isfijiet mill-ewwel fakrunna li tilħaq il-quċċata tagħha f'dak li għamel u għallem Sidna Ġesu Kristu kif insibuh fil-Vanġelu. Aħna nemmnu eżistijaj u dan hu mument li rridu nġeddu l-fidi tagħna u nagħmlu riflessjoni matura fil-fidi tagħna. Min huwa għalina Ġesu? Xi tfisser il-persuna ta' Ġesu għalina? Ġesu mhuwiex għalina ninsara, mhuwiex wieħed fost il-ħafna. Ġesu mhux xi fundatur ta' reliġjon. Ġesu mhuwiex xi filosofu. Ġesu mhuwiex xi teologu. Ġesu mhuwiex xi lider reliġjuż bħalma kien Buddha, Konfuċju, Muhammad. Ġesu mhux xi bniedem bravu ħafna. Ġesu mhux xi bniedem li għandu l-erf tal-ħajja hekk allura ta' min jagħti widen jew le. Ġesu mhux xi opinjonista li jagħti l-opinjoni tiegħu fuq xi issue. Imma Ġesu għalli bentalla magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u minn Omna Marija. Il-kelma tiegħu, il-ħajja tiegħu mhijiex vuċi fost il-ħafna li jiena ninsara eżistijaj. Il-kelma tiegħu mhuwiex wieħed fost il-ħafna fuq xi panel li jqogħdu jagħmlu diskussjonijiet fuq iż-żwieġ u d-divorzju. Il-kelma ta' Ġesu għalina ninsara hija l-kelma ta' Alla. U hawnhekk fejn aħna rridu niġu sfidati maħbubin tiegħi, il-fidi tagħna tpoġġilna din l-isfida. Jien inix ħanimxi fuq il-kelma tiegħu, il-kelma ta' Alla, jew jien inix ħanimxi fuq l-opinjoni tiegħi jew l-opinjoni ta' persuni oħrajn. Aħna l-lum il-ġurnata sistijaj, il-kelma ta' Alla, il-livell lajnija, iġifri għamminnija tal-istess livell, għal dak li jaħseb ħaddieħor. X'jaħseb u minnu impoġġu fuq l-istess livell ta' Kristu, għalina dak huwa żball. Ma jfissirx li ma nisimgħux min għandu opinjoni differenti, però għalina Ġesu mhuwiex wieħed minn ħafna opinjonijiet li nisimgħu. Għalina l-kelma ta' Ġesu hija dik li se turina il-pjan ta' Alla, allura għandi hija kelma li tiżboq kull kelma oħra. Għalina hija dik il-kelma li lilna tagħtina garanzija anke fejn jidħol iż-żwieġ u divorzju. Għalina il-kelma ta' Ġesu fuq iż-żwieġ u divorzju tista' tkun bħalma kienet l-esperjenza ta' San Pietru. Meta San Pietru jagħmel lejn l-istat u ma jaqbad xejn, San Pietru jgħaddi minn falliment f'dak li kienet is-sena tiegħu. Imma meta Ġesu jgħidlu it-tfax bik, Pietru jgħidlu li għamilna lejn nistadu ma qbadna xejn, imma xetta jint mulej nagħmilha. U allura lina l-insara eżisti din il-kelma titterġa' tidwi f'qalbna anke fiċ-ċirkustanza tal-żwieġ u l-familja nista' ngħidulu mulej. Ili 10 snin nipprova nsalva żwieġ tiegħi u falliment. Permekk issa l-qabża ta' fidi għax tgħid int nagħmilha. Mulej is-soċjetà tagħna ma tistax taqbad art b'daw l-eluf ta' separazzjonijiet li għandna. Imma xtejt int nagħmilha mhux għax nifhimha, mhux għax tagħmel sens għalija forsi f'dan il-mument, mhux għax nara li hija soluzzjoni f'dan il-mument, imma xtejt int jien nagħmilha. U Pietru għax qatt fuq il-kelma ta' Ġesu għax il-Ġesu fdaħ, Pietru jara l-frott, jara r-riżultat. Issa qed ngħid għalina l-insara, mhux qed ngħid għal min ma jemminx. Aħna l-insara l-fidi tagħna se twassalna sa hemm illi aħna ngħidu għax qed tgħidha int mulej. Jiena nemmina. Anke bħalissa nara bil-maqlub tagħha. Imma x'qed tgħidha int jiena nemmina. Mela qed nitkellmu mill-kelma ta' Ġesu anke fejn jidħol iż-żwieġ u fejn jidħol id-divorzju, eżistijaj, għalina l-insara hija mixja li hija bbażata fuq il-fidi. L-isfijiet ikomplu jgħidilna li f'dak li Ġesu għamel u għallem huwa wkoll fi żmienu 2000 sena ilu fostna ġie mistoqsi b'dubji li kellhom in-nies ta' dak iż-żmien. U Ġesu qatt ma jċanfer il-ħadd għax ġie mistoqsi. Ma Ġesu jagħti t-tweġibiet tiegħu illi mhumiex għal dakinhar biss. Dak li għamel Ġesu huwa għal kull żmien, huwa għal kull kultura.
Jekk aħna ma nemnux li dak li qal Ġesu u għal kull żmien u għal kull kultura, aħna ndajfu il-qawwa tal-Vanġelu. Aħna ndajfu l-qawwa tal-kelma ta' Alla. Dak li Ġesu għalinna mhuwiex għal 2000 sena ilu, huwa llum u jibqa' dejjem. Din hija l-konvinzjoni tagħna bħala Nsara li ma nistgħux niċċaqalqu minnha. L-isfijiet tagħna rridu li dal-kuntest kollu jiġi applikat daw il-premessi biex ngħidlek fejn jidħol iż-żwieġ u l-familja. Dak li qal Ġesu mela fuq iż-żwieġ u l-familja eżistijej mhuwiex għal xi 2000 sena ilu, imma jgħod tal-lum ukoll u jibqa' jgħod tal-dejjem. U dan il-punt nixtieq nenfasizzah. Għaliex ħafna drabi issib il-min jgħid imma dik xi ħaġa tan-nanniet, dik hi l-familja tradizzjonali, dik hija kif konna naħsbuha qabel. Imma llum naħsbuha differenti. Illum iż-żminijiet huma differenti. Illum l-idejat huma differenti. Illum iċ-ċirkostanzi huma differenti. Quddiem dan il-bidliet kollha eżistijej, il-kelma tal-Alla ma titbiddilx u l-kelma mhijiex se titbiddel għaċ-ċirkostanzi tagħna. Quddiem il-kelma tal-Alla aħna msejħin li nikkonvertu. Li nikkonvertu. Huwa aħna li rridu nimbidlu quddiem il-kelma ta' Alla u mhux il-kelma ta' Alla li trid titbiddel qudiemna. Quddiem il-kelma jien irrid nitbiddel maħbubin tiegħi. U din riflessjoni l-ispiriet tagħna jridu joffruha kemm lilna l-Nsara għax aħna rridu nkunu sodi f'dak li aħna nemmnu. Għax anke li tkun nisrani ma jfissirx li ma tgħaddix momenti li inti tistaqsi dwar il-fidi tiegħek. Il-fidi dejjem mixja li aħna rridu nagħmlu f'din il-mixja fiha tlajja, fiha ninżul, mumenti ta' dubi u mumenti ta' ċertezza. Però aħna rridu dejjem nibqgħu għaddejjin f'din il-mixja fl-iskoperta tal-kelma tal-Alla x'qed tgħidilna, inkluż iż-żwieġ u d-divorzju. Però l-ispiriet tagħna qegħdin jipproponi li r-riflessjoni tagħna bħala Nsara aħna din riflessjoni ma nżommuwix għalina imma anke b'imħabba kbira aħna nofruha lil ħutna li mhumiex Insara. Għaliex? Għax aħna nemmnu li dak li Ġesu għalinna ma qalux għal minnu nisrani, imma għadu l-bniedem. Il-bniedem hu minnu. Ġesu ma ġiex għal Insara. Ġesu ġie għal bnedmin. Ġesu ma ġiex għal bnedmin tajbin. Ġesu ġie għal bnedmin l-iktar li qed jiżvijaw u l-iktar li għandhom bżonn l-imħabba tiegħu. Mela-Knisja ma tistax ixxandar il-Vanġelu ta' żwieġ u l-familja lill-koppji miż-żewġin illi fi żwieġ tagħhom kollha sejjer tajjeb. Il-Knisja trid ixxandar il-Vanġelu ta' żwieġ u l-familja proprju lil dawk illi fi żwieġ tagħhom qed jitkisser. Anke fis-soċjetà tagħna, jemmnu jew ma nemmnux huwa punt kif nirriflettaw aktar quddiem ta' evanġelizzazzjoni. F'dan il-kuntest imbagħad l-ispiriet tagħna eżistijej ipoġġulna fit-tagħlim ta' Ġesu fil-Vanġelu meta Ġesu wkoll ġie mistoqsi dwar id-divorzju. Jekk mara, jekk raġel għandu xitlaq il-mara. U Ġesu mill-ewwel jitkellem fuq il-pjan ta' Alla. Fil-bidu ma kienx hekk qalilhom anke meta Mosè tagħkom id-divorzju minħabba l-busija ta' qalbkom tgħidilkom mhux għax Alla rieda. Fil-bidu ma kienx hekk Ġesu eżistijej jieħu lura l-bidu dak li Alla l-Missier jixtieq mill-umanità. Ovvjament jekk aħna ninqataw minn Alla, allura ma interessanix mill-pjan tiegħu għalina. Però aħna l-Insara ma nistgħux nargumentaw b'dan il-mod. Aħna l-Insara ma nistax nargumentaw noħolqu pjan tagħna l-bnedmin għalina nfusna. Aħna rridu dejjem nfittxu l-pjan ta' Alla għalina mhux biss personali ma anke bħala umanità u anke bħala soċjetà x'ilmu li jinteressaħ minna b'mod sieħ. Mela Ġesu ħafna ċar eżistej fit-tagħlim tiegħu. Irid joħodna lura għaż-żwieġ kif ħalqu Alla. Imbagħad l-isfijiet tagħna jagħmlulna din in-nota partikolari. Illi jekk inti tifhem verament illi żwieġ huwa valur, jekk iż-żwieġ huwa